Mal-100,000 pensjonant se jirċievu żieda ta' 10 euro fil-ġimgħa fil-pensjoni, bżieda addizzjonali ta' 3,50 euro fil-ġimgħa għal pensjonanti Romul. Għal min għadu qed irabbi, l-allowance se tiżdied b'10 euro u tibqa' tingħata sa meta l-ulied jalqu 23 sena. Il-Ministru Clyde Caruana ħabbar żieda fl-allowance supplementari bir-rata massima li se titħallas lil kopji se titla' għal 27 euro u 30 ċentesmu fil-ġimgħa, filwaqt li persuni weħidhom se jirċievu żieda ta' 14 euro u 40 ċentesmu fil-ġimgħa. Tħabbar tibdil ieħor fis-suppliment annwali lil persuni ta' 65 sena jew aktar li minn 100 euro se jitla' għal 250 euro. Tħabbru wkoll żidiet ta' bejn 2 euro u 14 euro fil-ġimgħa lil madwar 5,000 ruħ bil-pensjoni tal-miżżewġin. Pensjonanti tas-servizz se jirċievu żieda ta' 200 euro fil-pensjoni komutata. Għal dawk il-pensjonanti tas-servizz li jilħqu l-età ta' 72 sena, l-ammont kollu kalkolat se jiġi injorat. Fl-istess waqt, se tingħata żieda ta' 50 euro fil-bonus lil dawk li mhumiex eliġibbli li jirċievu pensjoni. Lotja għall-anzjani li jgħixu fid-djar tagħhom u fil-kura privata se tiżdied 75 euro. Lotja se titla' għal 425 euro għal dawk fl-età bejn 75 u 79 sena u 525 euro għal persuni fl-età ta' 80 sena u aktar. Pensjonanti mwilda qabel l-1962 jistgħu jgawdu minn titjib ieħor b'aġġustament għal dawk il-persuni li kieku għadhom jaħdmu is-salarju tagħhom fl-2026 ikun jaqbes idħul pensjonabbli massimu ta' 25,500 euro. Ħabbar tibdil legali biex persuni bat baxx ta' kontribuzzjonijiet jingħataw l-istess opportunità li jikkwalifikaw għal pensjoni minima bil-minimu ta' 10 snin ta' kontribuzzjonijiet issa japplika għal kull persuna. Mis-sena d-dieħla koppji anzjani f'dar tal-anzjani u li jħallsu mill-pensjoni minflok 60% se jitnaqsilhom 50% midħul totali, filwaqt li fejn japplika tnaqqis ta' 80% bħal San Vincenz dan se jinżel għal 70%. Il-Ministru Caruana qal li peress li l-ġenituri se jgawdu minn roħs sostanzjali fit-taxxa, il-Children's Allowance din is-sena se titħallas lil dawk il-familji li jħallsu l-anqas taxxa jew li ma jħallsux taxxa. Spjega li l-limitu ta' dħul se jitlaq għal 30,000 euro u r-rata ta' familji li jaqilgħu inqas minn 30,000 euro se tiżdied 250 euro għal kull wild. Qal li l-familji li jaqilgħu inqas minn 23,000 euro fis-sena minn barra l-250 euro se jieħdu 167 euro għal kull wild. Fuq 4 snin kull familja li tieħu Children's Allowance se tkun żieda ta' bejn 590 euro u 1,007 euro. L-in-work benefit se jiżdied 75 euro għal kull wild u se tingħata żieda ta' 500 euro fil-bonus għat-twelid u l-adozzjoni li se jitlaq għal 1,000 euro għall-ewwel, 1,500 għat-tieni u 2,000 euro għat-tielet wild jew aktar. Ġenituri li jieqfu mix-xogħol biex irabbu se jingħataw krediti ta' taxxa sa' 10 snin għall-ewwel 3 tfal tal-familja. Fejn ikun hemm aktar minn 3 tfal, l-età fil-perjodu koperta tiżdied b'sena oħra għal kull wild. Il-Gvern se jsaħħaħ ir-rimbors għall-ispejjeż tal-adozzjoni minn barra minn Malta li se jitlaq għal 12,000 euro u 2,000 euro f'każ ta' adozzjonijiet minn Malta. Il-Carers Grant se tiżdied 179 euro u tlaħħaq 5,300 euro fis-sena. Se tingħata żieda ta' 250 euro għal 1,000 euro fis-sena għal kull wild b'diżabilità fir-rifużjoni għat-terapiji. Fl-istess waqt se jitkompla il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja li fi 3 snin gawdew minnu medja ta' 85,000 familja. Se tissokta l-allowance addizzjonali ta' 500 euro għal familji bit-tfal f'edukazzjoni postsekondarja. Min Jannar se tiżdied ir-rata tas sussidju tal-iskema Home Helper of Your Choice li se titlaq għal 10 euro fis-siegħa. Il-Carer at Home Grant se titlaq għal 9,000 euro fis-sena. Għal ukoll id-dritt ta' parental leave, bereavement leave u miscarriage leave se jibda japplika għal ġenituri li jaħdmu għal rashom. Dwar l-akkomodazzjoni soċjali ħabbar kif 15-il sena wara li daħlet il-miżura tal-first time buyers din issa se ssir liġi u se jinbidlu l-kundizzjonijiet biex dawk li jkunu xtraw xi proprjetà mhux residenzjali ma jiġux skwalifikati. Żied li se tissokta l-iskema nikru biex nassistu l-iskema ta' ħlas sa' 10% depożitu fuq il-loan li se tiżdied għal $250,000 biex aktar nies jiġu mejjuna jsiru sidin ta' darhom. L-iskema ta' equity sharing se tiġi estiża bil-Gvern jipproponi li għal minnu separatu jixtieq jixtri dar il-limitu ta' proprjetà se jogħla għal 350,000 euro. Min jiret proprjetà li tkun qed tintuża bħala residenza tiegħu se jħallas brata mnaqsa ta' 3.5% fuq 400,000 euro minflok 200,000 euro. Tħabbru wkoll żidiet fil-benefiċċju tal-mart u tal-mart miżjud fil-benefiċċju tal-qatt u żieda ta' 10 euro fl-allowance li titħallas lil persuni bid-dipendenza ta' droga. Temm jgħid li l-Gvern se jkompli indirizza l-inġustizzji tal-passat fosthom mal-ħaddiema ta' Dry Docks, Gasboard, Telemolta u Rediffusion bi 3,500,000 euro allokati.